Il-kriminalità kulturali f'pajjiżna hi marbuta l-aktar ma' serq ta' oġġetti sagri mill-knejjes mifruxa fl-ibliet u l-irħula Maltin. Serq li f'dawn l-aħħar snin ħafna minnu kien solvut b'suċċess mill-iskwadra tal-kriminalità kulturali fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali. Sa issa l-akbar serqa kulturali f'pajjiżna tibqa' l-pittura ta' San Ġilormu tal-Caravaggio mill-Konkatedral ta' San Ġwan lejlet l-ewwel tas-sena tal-1984. L-Ispettur Xavier Baldacchino li jmexxi l-iskwadra jgħid kif dawn l-aħħar snin is-serq mill-knejjes seħħ dejjem mill-istess tliet timħuħ. Il-motiv kif diġà spjegajtlek kien purament dan kienu qegħdin fid-dar ta' dan il-persuna u kien sibnihom fi stat brillanti għax kien inaddafhom u f'nafin. It-tieni motiv kien droga u t-tielet motiv kien flus dak il-persuna kellu jagħti ammont ta' flus. Ovvjament ma nistax nidħol fil-każi wieħed għaliex tnejn minn dawn il-każi għadhom subġudiċi għadhom ma ġewx deċiżi. L-Ispettur Baldacchino jispjega għaliex il-knejjes ikunu fil-mira ta' dawn il-ħallelin. Il-knejjes jiftħu kmieni filgħodu għall-ewwel qudiesa u jagħmlu ħafna ħin miftuħin b'ftit nies li jmorru fihom. Għaldaqstant huma target faċli għal kulħadd. Aħna nafu kulħadd jaf kemm hemm beni fil-knejjes, kemm ikun hemm fidet u kemm ikun hemm u dawn huma attrajenti. Il-kriminalità kulturali mhix marbuta biss ma' knejjes, iżda anke ma' kollezzjonijiet privati. Ġala darba xi artifatti kun irrappurtat misruq, l-iskwadra tirrapporta minnu fih l-Interpol sabiex it-tfittxija tkun iżjed mifruxa. Tmur f'database li għal ikbar database eżistenti. U din jista' jkollu aċċess għalija kull member state. U wieħed jara fiha anke meta qed ngħidu oġġetti ta' ċertu satura sewwa. Meta jiġu biex jinbijaw artefatti lil gallery seri jew kollezzjonisti seri, dawn għandhom l-obbligu li imorru f'din id-database. L-Ispettur Baldacchino appella biex oġġetti ta' arti jinxtraw minn ġo gallerija tal-arti għax din tkun għaddiet minn arbile. Ġi xi tfajjel ta' xi 18 sena kapaċi jkun l-iktar persuna ġenwina u jipprova jbelek xi biċċa artefatt li kapaċi għajjem suspett. Meta huma suspett wieħed għandu jiċċekkja l-affarijiet tiegħu kemm mal-galleries, kemm mal-arkajk forsi jkollhom bżonn assistenza tagħna. Din l-iskwadra taħdem ukoll id fit ma' istituzzjonijiet oħra Ewropej, mhux l-ewwel darba li kienet involuta f'operazzjonijiet u investigazzjonijiet Ewropej.